Matul is-sena akkademika 2018-2019 kien hawn kważi 26,000 persuna f'Malta li daħlu f'istituzzjoni postsekondarja u terzjarja. Dan fisser żieda ta' kważi 1% fuq is-sena akkademika ta' qabel. Skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO kien hemm 16,068 student li daħlu biex jistudjaw fl-Università matul is-sena akkademika 2018-2019. Dan fisser żieda ta' 5.6% fuq is-sena ta' qabel. Aktar minn nofs dawn l-istudenti kienu nisa. Fil-fatt 56.8% ta' dawk li daħlu biex jistudjaw fl-Università kienu nisa. Iktar minn 2/3 ta' dawk li daħlu għall-edukazzjoni terzjarja, jiġifieri 68.8% tal-istudenti kienu se jibdew jistudjaw full-time. Fuq is-sena akkademika ta' qabel żdiedu l-istudenti li bdew jistudjaw part-time. Hawnhekk 14.2% aktar tal-istudenti daħlu biex jistudjaw part-time fl-Università. L-akbar żieda ta' studenti li daħlu l-Università kienu ġejjin mill-lokaltajiet bħal fil-Kottonera, il-Belt, il-Furjana, il-Marsa, Ħażabbar u l-Fgura. Fil-fatt f'dawn l-inħawi żieda ta' studenti li daħlu l-Università kienet tlaħħaq il-11.4%.